Marija. Sliem għalik, ħanħarsu lejk jawm ħarina tagħna. Ħalli l-lejla nħallu jidwif widnejna u fil-qlubna. Il-kliem li sejjaħlek San Bernard bih. Ħarsu lejn il-kewba tal-baħar, sejħu lil-Marija, fil-periklu, fil-dwejja, fil-dubju. Aħsbu f'Marija, sejħu lil-Marija. Jalla sima qatt ma jkun il-bogħod minn fomkom, jew il-bogħod minn qalbkom. Jekk timxu warajja, ma titbedux. Jekk titolbuha, ma taqtawx qalbkom. Jekk dawru ħsibijietkom lejha, ma tiżbaljawx. La darba żommkom ma taqgħux. La darba tipproteġikom, ma tkomx għalfejn tibżgħu. La darba hija l-gwida tagħkom ma tejjewx. La darba hija ħelwa magħkom. Żgur li taslu fid-destinazzjoni tagħkom. Ħanejdula wkoll għalhekk bil-kliem li tant irrepetejna din is-sena u li mod speċjali f'din il-kwindiċina. Qaddisa Marija, għallimna nemmnu, nittamaw u nħobbu flimkien miegħek. Ħalli narfu dejjem aktar nilqgħu lil Kristu ibnek fina u nwassluh lil ta' madwarna. U lina triq lejn istalna tiegħu u mexxina int fil-mixi tagħna għas-sema pajjiżna. Għax inti il-ħajja, il-ħlewwa u t-tama tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mill-Mija l-mulejniek. Imbierek li fost il-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mill-Mija l-mulejniek. Imbierek li fost il-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mill-Mija l-mulejniek. Imbierek inti fost il-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Gloria al-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Min qalbi nawgura l-festa tajba lil kulħadd li llum ġobkom tingħaqdu magħna u flimkien ejjew ngħidu Viva Santa Marija!
Viva